F'intervista ma' One News wieħed mill-avukati rinomati f'pajjiżna Dr. Charles Merċieqa spjega xi tfisser il-vjolenza domestika mill-att tal-liġi u kif dawk li jkunu għaddejjin minn din il-pjaga soċjali ħafna drabi għalihom tkun saret rutina u jitkellmu fuqha b'mod normali u enfasizza li f'dawn iċ-ċirkostanzi u l-aħjar li wieħed jisma' u jagħder. Merċieqa jgħid kif fil-karriera tiegħu esperjenza diversi każi ta' persuni li se jibqa' jġorrhom miegħu tul ħajtu anke minħabba l-gravità tagħhom u tenna li sfortunatament ikunu tfal li jinqabdu f'nofs dan il-baħar imqalleb għax normalment dawn l-atti jsiru bejn il-ġenituri jew persuni li jgħixu taħt l-istess saqaf. Iżjed minn hekk jisħaq li meta l-vittma tieqaf lill-aggressur tagħha u diġà pass kbir favur it-titjib fil-ħajja ta' dak li jkun. Naf persuni illi il-ħajja tagħhom krollat, ġabitu ċirkostanzi ġabuhom markub tejhom. Illum ma tarafhomx. Parti mill-proċess dejjem kien li you stand up to your bullies. You never let a bully bully you. Meta l-persuna tqum bil-wieqfa u tgħid isma' jiena mhux saħħallik tibqa' għaddej minn fuqi tagħmilni tapit. Ħanieqaf. Dik hija 50% tal-battalja. U minna nnifisha dik il-persuna, speċjalment tkun vittma ta' violenza domestika, tgħinha biex timlija bil-kuraġġ u dik hija parti mill-progress li tagħmel vittma ta' violenza domestika, that they stand up to their bullies. Fost l-oħrajn itenni li diversi persuni rnexxielhom jerġgħu iqumu fuq saqajhom grazzi għal mezzi ta' appoġġ li ddaħlu anke fl-aħħar snin. Jiena il-parir li nagħti l kull vittma ta' violenza domestika jew kull persuna li għaddejja mill-kalvarju ta' violenza domestika u li jużaw ir-riżorsi li hemm illum il-ġurnata.